Permezz ta' funzjonijiet fil-knejjes madwar Malta Għawdex tul il-jum tfakret il-festa ta' Ħadd il-Palm. Il-ħadd filgħodu l-Arċisqof Charles Cicluna u il-Kapitlu Metropolitan mexxew il-quddiesa tradizzjonali li fiha tbierku il-Frjaj u il-Palm. F'din iċ-ċelebrazzjoni liturġika fl-oklomelija tradizzjonali sar il-qari tal-Passjoni u t-berik tal-Palm għandu tifsira simbolika qawwija li jfakkar il-memorja tal-folol li laqgħu lil Kristu f'Ġerusalemm. Iżda jservi wkoll bħala tfakkira li dawk l-istess folol ftit wara talbu għat-tislib tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox bil-barka tiegħek qaddes dawn il-Frjaj li aħna li nimxu ferħana wara Kristu Sultan. Iseħħilna naslu f'Ġerusalemm ta' dejjem bis-saħħa tiegħu. Storikament iċ-ċelebrazzjoni ta' Ħadd il-Palm tmur lura għal bidu tas-seklu 4 f'Ġerusalemm fejn kienet issir proċessjoni bit-berik tal-Palm u kant ta' salmi. Fis-seklu 9 din il-festa daħlet ukoll fil-punent u matul il-Medjuevu kienet tikber f'ċerimonji aktar kbar u komplessi. Intant il-Papa Leon 14 f'dan il-jum iċċelebra qudies fi Pjazza San Pietru f'Ruma. Fl-omelija tiegħu irrefera għal Ġesu bħala r-Re tal-Paċi. Qal li anke meta kien qed jaffaċċja id-tbatija u l-mewt, Ġesu għażel il-paċi u ma użax il-vjolenza. Il-Papa fakkar lin-nies li Ġesu isejjaħ lil kulħadd sabiex iħobb, jaħfer u jgħix fl-unità. Tkellem ukoll dwar l-uġigħ u l-ħsara li kkawżat il-gwerra u talab lin-nies sabiex jerħu l-armi tagħhom u jiftakru li taħt Alla l-Missier kulħadd aħwa.